7 persuni huma konfermati mejta kawża tan-nierien kbar li ħakmu lill-vapur Norman Atlantic fl-ibħra Adriatiċi tul il-ġurnata tal-Ħadd. Fuq nota aktar pożittiva l-kumplament tal-persuni abbord kienu salvati matul il-ġurnata ta' tnejn f'kundizzjoni tal-baħar diffiċli ferm b'mewġ ċoli sa 6 metri. Fost dawk salvati kien hemm Sirjan residenti Malta. Passiġġieri li salvaw minn din it-traċedja diskrivew is-sitwazzjoni fuq il-vapur bħala waħda ta' kaos, speċjalment meta n-nies pruvaw jirkbu dajjes ta' salvataġġ. Iżda x'seta' wassal għal dan l-inċident? Tkellimna ma' Paul Cardona, inġinier marittimu li ħadem f'din il-professjoni għal dawn l-aħħar 49 sena. X'seta' ġara fuq vapur bħal dan nar jaqbad jew fl-engine room li mid-dera qegħdin jgħidu ma bedix mill-engine room, jew fil-garax, jew fil-kċina. Tal-kċina kieku ma kienx jaffettwa isfel, mela kċina mhix. Mela tista' tkun l-engine room jew il-garax. Kull ma qed jgħid kulħadd huwa l-garax, mela ċ-chances huma fil-garax. Jgħid li dawn il-vapuri suppost ikunu magħmra b'faċilitajiet ta' sigurtà. Iżda, ta' tip ta' vapuri suppost ikollhom ċertu sikurezza fuqhom. Illi malli xom, għandek apparat, malli xom id-duħan jagħti l-alarm. Ġifieri temmen li dan l-alarm ma ħadimx? Jew ma ħadimx mill-ewwel. L-inġinier Cardona tkellem ukoll dwar il-possibilità ta' nuqqas ta' skrutinju fuq it-tabija li kien hemm fuq il-vapur. ċertu cargoes meta jinħarqu jidilizjaw l-oxygen ukoll barra toxic fumes li għamlu joħorġu l-oxygen. Ġifieri jekk inti kellek xi cargo abbord li hu dangerous cargo illi jew mhux suppost kien hemm ma ġiex dikjarat għax di tiġri ħafna llum. Kont sejrik dawn l-affarijiet isiru konna qed nitkellmu fuq il-borders minħabba li. Minħabba borders, minħabba li aħna qegħdin fl-EU. Inti għandek l-open border, ġifieri dak il-checks li kien ikollok fl-antik ta' dwana jaraw x'inhu ħiedeġ u x'inhu dieħel, illum id-dwana jrid ikollha altru suspett biex iwaqfu. Star li sidien tal-kumpanija tal-vapuri għandhom jerfgħu ir-responsabilità ta' dan l-inċident. Intant, Cardona jindika l-investigazzjoni bħal din tista' tieħu żmien twil. L-Ummel Farut kont involut fiħina, kont wieħed mill-4 assessuri tal-Maritime Inquiry. Domna dejjem biha minn meta bdejna sa meta ħriġna r-rapport domna sena. Domna sena. Mill-ewwel irnexxielkom tidentifikaw. Identifikajna eżatti iva x'ġara. X'ġara ta' min kien it-tort l-ewwel darba li saret inkjesta marittima Malta illi ħarġet ukoll min kien responsabbli. Lilin mill-lat tekniku ikun xikun ir-riżultat tal-investigazzjoni din il-ġrajja traġika żgur li se tibqa' fil-memorja ta' dawk li kienu fuq il-vapur jew ta' min tilef li qrabatu kif qatt ma stenna.